Kurrenti ishtiqi ringrazzja lil Jana's Jewelry Orienta Ashaq Carpets Trim's Hair and Beauty Salon Dorothy Buttigieg Allertok Fiorita Meta tikdeb fuq xi ħadd tista' tagħmel ħafna ħsara. Hawn min tilef ix-xogħol għax gidbu fuqu u hawn min sa ħansitra tkissirlu ż-żwieġ tiegħu minħabba l-gidba. Imma meta tkun taf xi ħaġa ħażina fuq xi ħadd li hija veru għandek dritt tixxandara jew inti fid-dmir li tostora. U kien ilu jaħdemem xi ftit xhur qabli, kien ferriħi hekk il-ħin kollu jgħid iċ-ċajt. Dejjem jidħak hekk kien soċjali ħafna. Jien dħalt naħdem xi ftit warah. Jiena kollox kont differenti minnu, riservat u ndum ħafna biex nissoċjalizza. Imma bil-mod il-mod ingwalajt ma' ċirku ta' ħbib tiegħi, wara ftit ta' xhur ħassejtni parti minnu. Bdejt ninduna li l-kollegi tiegħi kienu jfittxuni, u bil-mod il-mod qisni bdejt naddatta l-istil ta' Matthew. Kont inħossni isli sirt iċ-ċentru tal-kumpanija. Imma kont ninduna li meta naħdmu fuq xi proġetti, Matthew kien aħjar minni. Kien intelligenti ħafna u kont naf li kien irrispettat ħafna mid-diretturi. U jisu kollox ma kollox jiġri, bdejna nismgħu xi x'nijat li l-kumpanija se tkeċċi xi impjegati. Ħallija li fil-verità qatt ma ġar hekk, u allura iktar jisek titħasseb, ma tgħid kienu se jkeċċu lili. Mbagħad darba kont sibt sajt fuq l-internet, kollha modelli nudi, u hekk saret isa fis-stazzjoni. Kun ċans li jkolli kont nidħol. Mbagħad minn sajt tidħol ġo sajt tal-porn oħra u isa kurzata tibda tgħelbek hux. Kont konxju li seta' jiġri xi ħaġa, speċjalment meta kont naf li kont nidħol minn fuq il-computers tax-xogħol. Jew jarani xi ħadd, jew nibla xi virus, kif fil-faġġara. Fifti ġranet il-computers kollha kważi belgħu dal-virus. Inkwetajtux, imma minn hemm u minn hawn minħabba li ma saret l-ebda investigazzjoni. Isu ħadd ma ponta subajh fuq ħadd u għaddiet. U qed li l-nifsi li ma nerġax nidħol fuq sajt bħal dawn. Imma wara ftit biss ġimgħat erġajt waqgħet. Imbagħad darba minnhom waqt il-break. Matthew ma kienx magħna u d-diskors waqa' fuqu. Min jgħid kemm hawn kwiet mingħajru, min jgħid kemm għandu mara bil-għaqal, min jgħid li t-tifla tiġbaħ lilu, min jgħid kemm hu bravu ħabriki, sakemm fuqt minnhom kollegu oħra qabdet u qalet: "Isma', Matthew mhux xi qaddis lanqas ta', jiderek, bejnietna dak kien tkeċċa minn fejn kien jaħdem." Matthew kien jaħdem bħala llim. Kulħadd qabdet il-kurzita, ħarrażhom huwa bejnietna. Għandi jkun kien ilu jittanta xi tfajlit tal-iskola u wara keċċew. Ħadd memmina dak il-ħin, imma mbagħad bħal donnu kulħadd beda jsib dik ix-xi ħaġa f'Matthew. Li tikkonvinċina li dak li qalet il-kollega tagħna kollu kien minnu. Kultant għandu dik il-ħarsa ta' għalhekk qatt ma jsemmi xejn mela fuq l-impjieg kien ikellu, u darba meta qbadna parlata biddel id-diskors mill-ewwel biex inkun onest miegħi nnifsi. Ħadd pjaċir li l-kollegi tiegħi bdew jaħsbu ħażin fuqu. Jgħaddi żmien u darba minnhom tlab lil Matthew biex jikkopja li file tax-xogħol biex imbagħad jgħaddiwli fuq pendrive. Fl-istess żmien kont qed nidħol f'das sites u darba minnhom il-kompjuter tiegħi friża. Bela virus ieħor. Erġajt intlejt bal-anzjetà iktar u iktar meta sirt naf li l-kompjuter tiegħi biss. Did-darba meta sajt naħrab minnha biex ma ninqabadx. Imba ftakart fil-pendrive ta' Matthew u bil-mod il-mod
Minar ma kondaq sekderet, bdejt nitfa kelma law kelma lem lil-virus blajtu bil-pendrive ta' Matthew. U kważi biex ma ngħidx minn kulħadd, bdejt nitwemmen, speċjalment minħabba l-link li għamlu ta' meta kien tkeċċa mill-iskola minħabba li kien it-tanta xi tfajliet. Ma ridx li niderek raħjin, għax tal-mistħija u kontra l-liġi li tinqabad qed tara l-porn fuq il-kompjuter tax-xogħol, bejn biex ma ninqabadx, u bejn għax kelli xi ftit tejra lejn Matthew, weħħilt fih. Matthew tal-istorja huwa l-vittma taqlajiet fuq il-post tax-xogħol illi l-konsegwenzi tagħhom jistgħu jkunu gravi kif aktar tard ħa naraw fil-kumplament tal-istorja. Dak li qalaw fuq Matthew illi hu kien jaħdem fi skola u keċċew għax kien jittanta xi tfajliet. Huwa veru? U kieku s-suwa veru li l-ek jtik idrit illi ix-xandru u jisiru jafu bieħ dak dawk li sada kienar ma kienux jafu bieħ. Din hija il-kwestjoni kollha. Hemm il-gidba illi dik kulħadd jammetti li tikdeb kontra xi ħadd hija xi ħaġa verament ħażina u trid tpatti għalija jekk tagħmilha. Imma meta l-ħaġa tkun veru, lilek jagħtik id-dritt li x'andara? X'taħsbu? Għandna magħna il-ġurnalist. U din toħloq kontroversja. Għax il-ġurnalisti jgħidu li aħna għandna d-dover illi nagħtu informazzjoni lil pubbliku. Mhux veru. Veru, ġifieri, intom id-dover tagħkom huwa li tinformaw il-pubbliku, skużani, Sergio, taħt, għaxat il-ġurnalist. Imma, sellimlek. Taħna, uħa Sergio, sellimlek, Sergio. E, intom, toqdu attenti li dak li tizvelaw ikun veru. Mux hekk ma tistawx, tajdu xi ħaġa li ma tkunx veru, hija parti mill-etika professjonali tagħkom, li dak li tajdu ikun veru. Fil-ġurnalizmu aħna l-ewwel net nagħmlu distinzjoni. Pereżempju, għanna fl-akademja nitalmu li inti dak li għandek twassal il-pubbliku, għall-inqas anke jiena ġej mill-qasam tax-xandir pubbliku, dak itwassal hemm żewġ tipi, jew dak li vera jinteressa il-pubbliku. Jew inkella dak li il-pubbliku interessa jkun jaf. U aħna fil-qasam tax-xandir pubbliku Malma u hekk nagħmlu, nippruvaw inxandru dak li vera jinteressa lill-pubbliku. Ġifieri, hemm bżonn li l-pubbliku jkun jafu. Hemm bżonn, mhux għax hemm affarijiet li l-pubbliku jrid ikun jaf, imma mhux għall-konsum, hemm affarijiet li l-pubbliku jrid ikun jaf. Kurzita. Għall-kurzita. Għall-kurzita. Għall-gossip. Ekku, biex imbagħad ikollna fuq ix-ngħidu, fuq min. Ġifieri, jekk jiena interessanti. Jekk jiena nikdeb fuq hekk, forsi tgħaddejja jixtieq ikun jaf dik il-gidba li nkdeb fuq hekk. Imma fix xandir, u jien hemm m'hemmx għalfejn jkun xandir pubbliku, imma għandu jkun ukoll kwalunkwe ġurnaliżmu, għandu jwassal biss dak li l-pubbliku għandu dritt ikun jaf. Għax hemm affarijiet li iwa l-pubbliku huwa interessat għax aħna l-koll bnedmin u kurjużi li wieħed ikun irid jaf ħafna affarijiet. Imma Sergio, meta jidħlu persuni, persuna partikulari, illi tkun għamlet xi ħaġa ħażina. Għax meta tkun għamlet xi ħaġa tajba li tiġi mxandra mhux se tagħmilha ħsara, anzi se tagħmilha ġid. Il-problema hi li persuna tkun għamlet xi ħaġa ħażina. Dak intom obbligati li xandru għadin. Narġa' nieħu spunt minn fejn jekk huwa ta' interess pubbliku, jiġifieri aħbarijiet pereżempju l-qorti, hawnhekk għandna kollega L-avukat ukoll. Il-qorti huwa pubbliku. Il-qorti. Dak kollu li hemm fil-qorti huwa pubbliku. Anke inti tagħmel u jikkoreġini jekk inti tagħmel testament għalkemm hemm oħrajn li jista' jkunu privati. Huwa pubbliku. Huwa pubbliku, tmur u tfittxu. Issa jekk inti għandek aħbarijiet fil-qorti kriminali, fil-qorti superjura, jew affarijiet. Aħna ma nitlux pereżempju f'ħafna court cases ċivili, jiġifieri tilwim fuq wirt. Ma nħossux. Jo fuq proprjetà. Jo fuq proprjetà. Ma nħossux li dak jagħmel
huwa ta' interess pubbliku. Intom il-kriminal huwa ta' interess. Imma l-kriminal huwa interess pubbliku. Għaliex? Għax il-pubbliku għandu jkun jaf x'seħħ, tgħid jkollha ħsiena jkollha. Imma għandu bniedem hija aħbar li sfortunatament ikun hemm murder. Nostru. Imma hemm xi affarijiet li mhumiex permess li jiġu mxandra, is-suwiċidju mhux permess li jiġu. Per eżempju, 100%. Per eżempju, qabel kien jiġi mxandar. Illum ma xandrux. L-aħħar suwiċidju f'Malta li xandar kien ta' sfortunatament ta' mħalli. Imma għaliex il-kariga tiegħu tagħmlu. U ma xandarx bħala suwiċidju. Ix-xandret, ix-xandret il-mew tiegħu. Għaliex tagħmlu, għaliex kien għaddej minn affarijiet oħra li huma ta' interess pubbliku għaliex hemmhekk tista' timmina jew inkella tolqot il-ġudikatura u allura hemmhekk li jagħmel il-linja, jaqbeż il-linja ta' x'huwa pubbliku u x'mhuwiex. Ejja ngħidu li jien għall-argument li għandek raġuna jista' jinħoloq dibattitu fuq din il-ħaġa biex imma l-programm mhux fuq il-ġurnaliżmu. Imma Fader Luke issa jien illi sirt naf xi ħaġa fuq xi ħadd li għaddit mill-qorti, jifieri pubblika għaddit mill-qorti, dana ġi kundannat mill-qorti għax għamel reat. Allura, wis probabli li veru għamel reat dan, għamel xi ħaġa kriminali, jiena nista' naqbad ummur u x'andara ma' kulħadd. Jien naħseb li m'hemmx għalfejn hu, jifieri. Xi skop għandek? Mill-punto di vista morali, għax mill-punto di vista legali, jekk kienx andara. Mux qed nikser il-liġi, għax hija pubblika. Ġifieri ħadd ma jista' naħseb sur avukat. Steve, mhux veru. Dr. Tonna Low imma nistgħu ngħidulek Steve. Intom tgħidula xi ħaġa inġurjuża mhux hekk? Inġurja. Inġurja. Ġifieri ħadd ma jekk jiena inxandar dak li smajt il-qorti, jew dak li ħareġ fil-qorti għax il-qorti kif qal Sergio huwa pubbliku, ħadd ma jista' jakkużani b'inġurja lili, mhux veru. Basta xandira tkun riproduzzjoni fidila naturalment ta' dak li jkun qal Sergio. Mela spjegana naqra x'inhi ħalli permetti li naqra x'inhi. Qed jisħol l-argument. Spjegana naqra din l-inġurja xi tkun allura u meta il-ħaġa hija inġurja. Dejjem qed nittrattaw fuq fama ħażina, mhux hekk? Qatt ma jista' jgħidlek inġurjajtni għax qatt kemm inti bravu. Ekku. Il-liġi tagħna tipprospetta diversi reati li aħna nistgħu nsejħulhom jew poġġhom taħt il-kappa tal-inġurja. L-iżjed tnejn importanti huma l-inġurja taħt il-kodiċi kriminali u l-libell taħt l-att dwar l-istampa, il-Press Act. Ġifieri bażikament dawn huma l-istess, huma regolati bl-istess prinċipi. Il-differenza hija il-medium li inti tuża biex naturalment tagħmel dak illi huwa allegatament inġurjuż. Jekk inti pereżempju tagħmilha bil-kliem, bil-fom, jew tagħmilha pereżempju bil-handwritten, dak allura jaqa' taħt l-inġurja fil-kodiċi kriminali. Jekk inti tagħmilha by broadcast jew printed matter, allura hemmhekk taqa' taħt il-Press Act. Il-Press Act. Jiġifieri inti bażikament jista' jkollok l-istess qatt. Però jekk tagħmilha handwritten taqa' taħt il-kodiċi kriminali. Jekk tagħmilha printed taqa' taħt il-Press Act. Fil-fatt, li jkun hemm inġurja taħt il-Press Act nisimgħu ħafna. U każ ta' libell u mhux libell, eċetera. Imma inġurja li m'għandix taqsam max-xandir kemm stampat u kemm viżiv jew bir-radju. Ikun hemm fil-fatt jitresqu nies. Ikun hemm diversi, jitresqu nies, hemm prinċipalment anka hawnhekk żewġ reati, għandek dak li huwa delitt li żjed reat serju, u għandek ukoll dak li ngħidulu l-inġurja kontravenzjonali. Bażikament, li żjed ħaġa importanti għal min qiegħed jakkuża illi għandu jipprova huwa dak li aħna ngħidulu l-animus inġurjandi. Ġifieri illi femna naqra l-animus inġurjanti. Ġifieri il-kliem illi jkun intqal jew inkiteb, ikun intqal jew inkiteb l-intenzjoni illi tweġġa' r-reputazzjoni tal-persuna. Għaliex il-kliem jista' jkun pereżempju jintqal animus reklamandi, jiġri int qed tipprotesta e qed tirreklama kontra aġġir ta' xi ħadd, pereżempju jiġi pulizija u lilek intortament u ħallek tikiet u ħallek ċitazzjoni. U inti dal-pulizija tkun aggressiv ħafna miegħu, però tgħidlu ċerta kliem. Però ma tkunx qed tgħidilu biex tinġurjah biex tweġġa' l-reputazzjoni tiegħu, imma sempliċiment qed tipprotesta. F'dak il-każ allura dak il-kliem ma jista' qatt jitqies bħala li jkun inġurjuż.
Għala wħed irrit jara mhux biss il-klim per se. Għaliex il-klim per se wħed l-ewwel irrid jistabbilixxi li huwa fil-fatt inġurjuż. Wħed irrid jara wkoll l-animu l-intenzjoni tal-persuna li tkun qalithom, iċ-ċirkostanzi f'liema tkun qalithom dik il-persuna. Għalfinijiet ta' min insegwina u forsi tfixkel naqra f'din id-distinzjoni li għamilt inti. Jiena li qed nieħu pjaċir nisma' minn għandek bħala avukat li qed tinterpreta il-liġi tagħna f'Malta hi illi l-liġi tikkontempla illi l-persuna għandha dritt tal-fama tagħha. Ekku. Jiġifieri, kull persuna għandha dritt tal-fama. Jiġifieri jiena ħadd ma jista' iferili l-fama tiegħi, jgħid xi ħaġa li biha l-fama tajba tiegħi tonqos li, anzi ixerret fama ħażina fuqi. Anke kikollok fama ħażina. Anke kikollok fama ħażina. Iġbi, liġi ma tamiex distinzjoni bej jekk dak li qed tajt. Ux veru, jom ux veru. Interessanti. Hemm speċ ta' difiża li aħna insejħula l-prova tal-verità. Il-prova tal-verità hija illi meta persuna illi inti tkun allegatament qed tinġurja jkollha ċerta kariga fil-kodri kriminali huwa l-uffiċjal pubbliku. Fil-press acts huwa iżjed vast. Jekk inti tipprova l-verità ta' dak li qed tajt, u naturalment kollox jaqsam anke ma' x-xogħol tiegħu mhux fuq il-ħajja privata tal-persuna, inti eżenti minn pena. Ħalli ngħidu eżempju prattiku. Mela jiena jfetti li ngħid li dak il-Ministru korrott. Ekku. Sewwa. Għax hu Ministru rrid nipprova. Naturalment hu itellani l-qorti għax jiena imma la famajtu. Xerrit fama ħażina fuqu, tfajt dellikraħ fuqu, u biex neħlisha jien, rrid nipprova li dak li qatt huwa veru. Tittassum ir-responsabilità ta' dak li qatt l-ewwel nett. U appena mbagħad inti tassum ir-responsabilità, inti tittammel il-prova tal-verità. Jiġri tipprova li dak titiġib il-provi inti illi dak li qatt huwa veru. Imma qed nifhmek sew li fejn il-persuna ma tkunx pubblika. Memx ma titħolx il-kwestjoni prova tal-verità fil-konfront ta' persuna pubblika li ma tistax tagħmilha. Li mhux pubblika. Li fejn il-persuna ma tkunx persuna pubblika, ma tistax hija difiża li ma teżistix. Jiġifieri ngħidu the man in the street. The man in the street. The man in the street il-fatt li qatt xi ħaġa kera fuqu jista' itellak il-qorti. Ekku, ekku. U l-mod li tipprova. U l-mod li tipprova li veru. Li dak huwa veru. Inti m'għandek l-ebda dritt tajt xi ħaġa ħażina u xxerret l-ajja ħażina fuq, u għallavur jgħat kun veru. Imma jena kif nista' jekk per eżempju xi ħadd għal xi ħaġa kontrija bil-kliem, m'hemm xejn bil-miktub, m'hemm xejn fuq l-internet, jien xi provi għandi ħa niġi l-qorti ngħid isma' da għall-kontrija qed jgħid kliem ħażina jew kliem li mhux xieraq fuqi u qed jagħmel affarijiet anke li dak li qed jgħid mhux sew, jien kif nista' l-qorti nipprova li dak li qed jagħmel huwa minnu. L-ewwel hekk jekk inti tkun smajt lilu jgħidhom dawn l-affarijiet tista' tixhed inti għaliex ix-xhieda ta' xhud. Wieħed huwa biżejjed. Biżejjed, ma nxerfejn ġiet nisoħra jiġifieri. Naturalment, jiġifieri. Tipprova wkoll il-kliem li jkun qalu anġurjus, jiġifieri mhux sempliċement għax lilek il-kliem urdak ifisser li dak il-kliem huwa anġurjus, tipprova wkoll li huwa anġurjus. Qed jgħid kliem kontri. Jiġifieri li jattakka l-fama tiegħek. Li jattakka l-fama. Jattakka l-fama tiegħek. Tista' tina eżempji ta' kliem inġurjus. Per eżempju, Sergio semma il-kelma korrott. Korrott. Il-kelma korrott hija manifestament inġurjuża. Inġurjuża, minn annifisa. Minn annifisa inġurjuża. Ma tistax tajt li dik il-kelma mhijiex inġurjuża. Jew ħallil, per eżempju. Jew ħallil, ħallil. Dik minn annifisa hija inġurjuża. Però waħedha mhix biżejjed, tipprova wkoll illi inti għadda bl-animu bl-intenzjoni illi l-persuna tinġurjaha. Tagħmilha l-ħsara. Tagħmilha l-ħsara. Li huwa interessanti biex inżid ħaġa żgħira fuq dak li kont. Qed ngħid qabel fuq il-prova tal-verità, illi anke fejn inti tagħmel il-prova tal-verità, fejn tassum ir-responsabilità ta' dak li inti qed tajt, jekk tirnexxi f'din id-difiża, inti eżenti minn pena mhux minn responsabilità, ġifier l-qorti ma tajlekx li m'intix ħati, il-qorti ma tikx pena. Donnu kif qed nifhem jien, Father Luke, il-liġi tirrifletti wkoll il-morali għax jien qabel bist. Ant l-avukat kont qed nistaqsi. Mhux veru. Għaliex l-ewwel kien hemm il-ħajja u mbagħad kien hemm il-liġi u għalhekk inseħħu la liġi pożittiva aħna mhux. Jiġifieri l-liġi qed tirrifletti l-morali għax il-morali f'dal każ il-prinċipju morali hekk korreġini. Għajt il-prinċipju morali huwa li kulħadd għandu dritt għal. Aħna meta nitkellmu morali dejjem qed nitkellmu fuq kwestjoni ta' mġieba. Jiġifieri kif jien ħanġib ruħi. Issa din mhux dejjem naqblu fuqha. Mhux dejjem, pjuttost anzi ma naqblux ħafna drabi għax jekk jiena aktar jaqbilli li ngħid ħaġa u mhux oħra.
Però ħaġa naturali, ħafna, ħaġa li ssiba għalħin kollu hija li kulħadd ħajġi li tal-fama tiegħu. Ilha għaliex dik hija ħalli ma ngħidux biss għandna dritt għaliha il-fama tiegħi. Imma jiena nikber, irrid li n-nies jarawni b'ċertu mod, li n-nies isiru jafuni b'ċertu mod, dan li nitkellmu aħna fuq l-impressjoni li jieħdu tiegħi n-nies, dik importanti ħafna. Fil-ġurnata tal-lum din naħseb jiena saret ħaġa diffiċli ħafna li toħu ħsieba. Number one minħabba l-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali li żdiedu u kotru fuq dan. Barra minn hekk forsi xi ħaġa li ma tantx nagħtu każ aħna hija l-fatt li fuq dawn il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali b'mod speċjali fuq l-internet li għandna. Inti tpoġġi ħafna drabi lil min hu espert u lil min mhuwiex fuq l-istess livell. Jiġifieri jekk jiena qed ngħid xi ħaġa fil-każ tiegħi ħanejtek ħafna drabi xi nies ħarsu li għax inqas u għandi pożizzjoni ta' responsabilità anke fuq komunità, dak li ħanejt jien għandu ċertu piż. Però jekk immorru mbagħad fuq dawn is-siti soċjali, hemmhekk il-kelma tiegħi għandha saħħa daqs kemm għandha ħafna drabi is-saħħa ta' kulħadd ieħor. Din hija xi ħaġa li aħna ma tantx nagħtu każha. Jiġifieri jekk xi ħadd qam u filgħodu qal pereżempju, jien naf tipprova tikkontrolla għax ħafna drabi llum hekk jitfgħu dawn l-status u ġeneriku pereżempju jgħidlek tipprova tikkontrolla problema li provajt tevita. Ovvjament ħajbdew isaqsu. Issa jekk saqsik ħabib tiegħek u jekk saqsik mexxej tiegħek jiġifieri xi ħadd li għandu xi pożizzjoni ta' responsabilità fuqek, inti ma tafx minu min dan għax ħafna drabi taqrom qegħdin hemm quddiem kulħadd. F'dan il-każ imma m'għandix tidħol il-liġi, f'dan il-każ għandha tidħol biss ir-responsabilità tiegħi u l-imġiba tiegħi. Il-morali. Il-morali allura kif ħanġib ir-responsabilità tiegħi. U tajjeb inti semmejt is-social media. Illi hemmhekk tista' ssir ħafna ħsara lil ħafna persuni u ssir għax kulħadd jaqbad u jitfa' bl-addoġġ fuq dak li jkun. Ġieli b'intenzjoni, ġieli b'intenzjoni. Imma anke mhux biex intenzjoni, xorta tittoqgħod attent għax inti responsabbli dak li tajt speċjalment fuq ħadd ieħor x'effett sa jkollu fuq ukoll. Għax kif fuqajt li kelmti, bil-fors ħanħossa jiena, jiġifieri xi ħadd. Qed nipprova ngħid xi ħaġa anke jekk qed nipprova nitkellem, qed nipprova nuri l-pożizzjoni tiegħi, għandi mhux biss għax kwestjoni ta' dritt ta'. Huwa sabiħ li jiena ngħix f'soċjetà fejn jien nista' nesprimi dak li qed inħoss. U niġi rispettat. Eżatt. Joyce, nixtieq nistaqsik jiena bħala psikoterapista. Min xi xi għaddi il-vittma tal-gidba. Imma sa jkolli nagħmel dan wara l-break għax id-direzzjoni qed tgħidli li rridu nieqfu għall-break. Kurrenti xtieq jirringrazzja lil Janas Jewelry. Orienta. Asha Carpets, Trims Hair and Beauty Salon, Dorothy Buttigieg Allertok, Fiorita. Il-fama hija importanti għall-bniedem u kulħadd jipprova iħares il-fama tiegħu u ħadd ma jrid li tinxteret fama ħażina fuq tantu hekk li fil-bidu tal-programm rajna kemm inqalgħu kwestjonijiet u fil-fatt anke l-liġi tikkontempla lil min jagħmel ħsara lil fama ta' ħadd ieħor. Hekk mill-puntu di vista psikoloġiku, għaliex il-fama hija daqshekk marbuta mal-persuna? Ġifieri jien ma nistax ngħid Joyce kif ġi li jgħidu. U ħallihom jgħidu li jridu, jien naf min jien u naf x'jien, jgħidu li jridu ma nagħtix każ. Naħseb faċli tgħidha hija mod ta' kif tiddefendi lilek innifsek isu l-ilma li ma jxarrabnix ikompli niżel imma naħseb meta nħallsu fil-fond ta' tal-qalb ta' kull persuna insibu illi f'dan l-aspett kollha vulnerabbli, kollha nixtiequ nippreservaw is-sens ta' minn aħna u meta xi ħadd jgħid xi ħaġa fuqna isu qed jattakkana lilna b'mod li żjed profond, allura il-vera nħossuha. U il-ħasra hi illi meta xi ħadd jitfa' shadow ta' dubju fuqna daqshekk. Għax id-dubju jisu virus, jidħol jekk il-persuna tibda taħseb, jista' jkun jew le kif kienet fl-istorja. Kif rajna fid-drama. Tibda tara jew tfittex il-mod fuq il-persuna biex to substantiate biex jivvalida dak li int interessanti dar kemm irridu noqogħdu attenti beda jaċċenna anke għalija Faderlu kemm irridu noqogħdu attenti fil-komportament ma' xurxin. Għandna responsabilità kbira. Mhux talli
ما تكونش الفيريتا اما انكي اللي كان دوبي جيفري كم ندخل سوسبيتي جيفري ام ار بجست اتني تكلموا فوق شهات ونا ملكي ما نفسك وش تقبل من الكاميرا دان اللي جست امبورتانت اللي تقبلوا دا شيء مش هيك اتني تكلموا فوق شهات وينا ما ناي شيء ونعمل موسى بويتشي ديجا بالزايد باش يدخل دوبيو Però koll jirrefletti jekk inħarsu lej l-istorja kollha il-verità hi illi dan jirrefletti is-sens ta' nuqqas ta' etika u nuqqas ta' imġiba sewwa mill-persuna li qed tagħmel il-mossa jew li qed titkellem. Għaliex iżjed juri l-persuna min hi minn dak fuq min qed titkellem. Għaliex jekk jiena vera m'iniex kuntenta biha n-nifsi, vera ma nistmax li l-nifsi, allura jisni jista' jkun li rrid inġebbet il-ħadd ieħor miegħi jew inkella biex ma nkunx waħdi f'dak il-post, jew inkella nipproġetta dak li ma niflax jiena dwari. Nipproġetta intih lil-ħadd ieħor għaliex mhux komdu fuqi, allura ngħid ħadd ieħor huwek, mhux jiena huwa hekk. Allura rridu naħsbu wkoll fid-dinamika li tkun qed tiġri dak il-ħin, mhux ninqabdu bil-kelma li qal ħadd ieħor fuq ħadd ieħor, imma x'inhu għaddejjem taħt. Ma nieħdux kollox qed face value ma nkunu persuni riflettivi li nirriflettu dwar xi tiġri. U anke Joyce, jgħaddi li ħsieb li persuna tista' f'punt jew ieħor f'ħajjitha tgħaddi minn kriżi. U forsi tagħmel żball, tagħmel affarijiet li fuqhom in-nies jistgħu jitkellmu fuqhom. Kemm importanti li aħna bħala persuna nagħmlu distinzjoni bej l-att li persuna tagħmel u l-persuna nnifisha. Għax persuna tista' tinbidel, ġifieri tista' ma tibqax għaddejja minn dak il-kriżi, taċċetta li għaddiet minn dak il-kriżi. Maċi kultanti nista madwara ma jċettawx. Iva. U jibqaw jitkelmu. U jibqaw, eħe. Allura huwa importanti għal persuna li x'int qal fuqna ma tantx għandna kontroll fuqu. Fuq f'affarijiet ta' kuljum forsi mhux daqshekk legali u hekk. Imma kif aħna nħossuna u x'sa nagħmlu bih huwa importanti. So xi ngħad fuq jaffettwani b'mod kbir u profond imma issa x'se nagħmel jien. Irid inpoġġi lil innifsi f'sitwazzjoni fejn nista' niddeċidi wkoll jew sa niddeċidi li nkun il-vittma ta' dak li qed jintqal fuqi, jew inkella minkejja diffikultà kbira minn x'ngħid li hija faċli. Naħdem fuq innifsi biex jien nibda nifhem li jien m'iniex il-persuna li kont, li jiena qiegħda ninbidel u qed nagħti lil innifsi ċ-ċans li ninbidel. Hopefully, ħadd ieħor ikun sensittiv biżejjed li meta jara l-bidla fija jittrattani u jtini ċans differenti. Però fl-aħħar mill-aħħar kollha fl-istess sitwazzjonijiet qegħdin tal-umanità tagħna u l-vulnerabilità tagħna hija komuni. Ġifieri ma wħad li huwa li għandu jkun daqshekk bil-Malti ma nafx il-kelma ma bl-Ingliż hija self-righteous, like jiena tajba, jiena qiegħda sew, jiena korretta u ħadd ieħor idnu pjatti. Li jiena l-pur jiena t-tajjeb u l-oħrajn kollha ħżin. Eżatt. Imma raġojs kemm iridu noqogħdu attenti x'ngħidu fuq xulxin. Għax jiena fl-introduzzjoni għadt li l-gidba tista' ssib ġib ħsara kbira bħal li wieħed jitlef ix-xogħol jew li wieħed jitkissirlu żwieġ. Imma mhux hekk biss, il-fatt li jiena dak li jgħid ħadd ieħor fuqi jien kwitani ħafna għax qed imissni fil-laħa mill-ħaj huwa serju. Allura rridu noqogħdu attenti x'ngħidu fuq xulxin. Serġu mbagħad immorru għal kumplament. Infatti il-ħajja mhux dejjem qed tik ir-redress. Ġifieri inti vera mhux dejjem tagħmel ġustizzja miegħek. Ekku, tista' tfittxu ir-redress imma mhux dejjem tieħu tieni. Sena dejjem ngħidu li itfa oħroġ imħadda bir-rix u prova iġborhom kol. Dik il-miċċa. Meta tgħid xi ħaġa fuq xi ħadd isek tlajt fuq bejt jgħidu. Tiftaħ imħadda tar-rix u ttir bir-rieħ. Imma tmur iġborhom. Jiġifieri hekk kemm tittuqgħod attent x'tajt. Infatti anke aħna fil-kamp tagħna inqusuha fl-affarijiet nerġa' nitkellem għaw l-avukat iktar minni jaf li inti meta tirrapporta affarijiet mill-qorti, tirrapporta preżentata. U l-kors kollu il-proċess. Tal-proċess sakemm tinqata' d-deċiżjoni, jiena ngħidlek li fil-pajjiż mhux kull min ġim tebba fil-gazzetti jew fuq television waqt preżentata nafu ħareġ ribelat jew inkella instab xi ħati. Jiġifieri li nċabsuh li ġi akkużat iva u li ngħidu kif spiċċa jekk ġiex liberat jew. U jekk inti tfajta preżentata tfajta l-ewwel item. U li ħareġ il-liberat fit-22 item
xorta ma' mil-ġustizja. Bejn it-tminja u t-tminja u nofs, xorta ma' mil-ġustizja. Għax aħna nafu li kull il-prime time. Jinqasam ħafna differenti. Għara x-responsabilta għandkom intom bħala ġurnalist qed newpeċi li qed tgħidha inti stess. Qed nagħmel autokritika ta' dak li jiena niltaqa' magħhom. Ħa naraw naqra drama. Jeħsibt li bil-mod il-mod kienet ser tintesa u kollox jiqa' fhem. Imma l-ħaġa kompli t-teskala. Xi ħaġa li jien bl-ebda mod ma xtaqt. Bdew jgħidu li d-diretturi kellmu lil Matthew u sseħħu biex joqgħod għat-telb minn dawn l-affarijiet. Fil-verità wara sirt naf li mhux għalhekk kienu kellmuh. Imma dwar xi proġett ieħor. Imma xi ħadd baqa' jivvinta waslet għandt waħda mill-mara ta' wieħed mill-kollegi li nserta taf lil mara ta' Matthew. Fi żmien meta Matthew nserta xi ftit ma jiflax u kienet jieħu sik mhux ħażin minħabba xi testijiet l-isptar u affarijiet oħra. Probabbli din mara ħasbet li Matthew mhux qed imur għax-xogħol minħabba li kienu suspendew tax-xogħol. U mid-dera darba minnhom intaqgħet mal-mara ta' Matthew u semmet il għaddi tal-porn. Naħseb jien biex tgħidilha Matthew nafu li mhux hekk, żgur li xi ħadd waħħal fih, għax ma tiftħux inkjesta. Mela jeħlu, xi ħaġa hekk naħseb, ġifieri l-intenzjoni kienet tajba, imma mhux għall-mara ta' Matthew. Kont naf li Matthew mhuwiex ta' hekk, imma mingħajr ma trid jitlulek id-dubji. Anke meta kien jgħidli li mhux sejjer ix-xogħol reġax sikk u sejjer jagħmel xi testijiet, kont ngħid veru? Jew xi ħaġa tinten u ma jridx jgħidli. Kont nistaqsih fuq it-testijiet u hekk, u ma tantx kien jagħtini spjegazzjoni, u iktar nimtela bid-dubji, u ngħid mela veru ġara xi ħaġa fuq ix-xogħol, imbagħad bdejt ngħid tgħid qlajja jew vera. Imbagħad tibda qishekk tissuspetta f'kollox. Anki bdejt niftakar l-istorja li kien qalli meta kien tilaq mill-iskola minħabba waħda tifla. Bdejt ngħid mela vera. Kif ma jkunx hemm, iċċekkjalu l-kompjuter biex nara jekk daħal f'xi sajt. Jew jekk inkunu fis-sodda jgħidli ma nistax norqod ta' ħammu ftit fuq il-kompjuter. Kont inħalli ħimu u wara ftit mingħajr ma nħalli ħinnuna kont immur fuq u għall arrieda għadta parsi biex nara jekk għandux bżonn xi ħaġa. Fil-verità biex nara jekk naqbdu xjara xi porn. Imma qatt ma rajt xejn. Kollox jinbidel. Daqqa waħda tibda taraħ bħala raġel maħmuġ u laqgħet aqraq bik. Ma stax nersaq lih fis-sodda biex inkun intima miegħu. Dejjem nivvintalu xi skuża. Jew inwaħħal fih, jew naqla xi ġlida tajba. Jien insertajt persuna li nsiba diffiċli biex nesprimi dak li kunet inħoss. U fiftit ġimgħat u xhur minn koppja ferriħija spiċċajna bi bruda serja bejnietna. B'tali mod li kemm jista' jkun kont nevitaħ. Kont inħossni iktar tajba meta ma jkunx hemm u id-dar. Sakemm darba ma flax nissaporti iktar. U qed jekk mhux ħankellmu, ħan ispiċċaw nisseparaw. U kellimtu dwar di tal-porn. Qedtlu kollox u der maħsut u hekk. Emmintilu mhux vera. U bkejt u qedtlu sorry talli anki jinħseb tħażin fih. U kien qalli li l-imġiba tiegħu miegħi kienet differenti minħabba li kien ikkonċerna dwar saħħtu għax ħaseb li għandu xi ħaġa serja u ma ridx jimli li rasi. Qabel ma qatt li l-mara ma kont naf xejn. Ħadd qatt ma urieni jew ta' nixnifhem ix-xogħol. Imma wara li qatt li kollox il-mara, bdejt nara kollox mill-lenti differenti hux. Kont naf li f'ħarsithom, anke meta jtkuli, ikunu qed jaraw raġel maħmuġ, pervert. Meta kont nitlaq meħdejhom kont ngħid min jaf x'inhu ma jgħidu dawn mhu warajja, min jaf jekk jafux id-diretturi, qisha r-reputazzjoni tiegħek kollha tispiċċa. Issa kwet taqt reat veru. Ma fil-verità mhux minnu. Imbagħad kollega tiegħi kien qallu wkoll b'din il-biċċa li kienu kaċċewni mill-iskola imħabba xi bniet li ma kien xejn minnu. L-istorja bil-kontra kienet
għabdet mi għetifla minn fon 5 u għassessjonat ruħa fuqi. Kont kellimt l-Sur Mast u saħan sitra għabdet tajt li jien għetna profitta ruħi minna u nibatilla l-SMS biex niltaqaw u għek. Kienet saret investigazzjoni, iċċekjaw l-SMS u għek u raw li kienet lajja minn ta' din it-tifla li apparentament kienet ukoll għamlet għal-ilxie għalli miħor. Imma ma rridx naħdem iżjed ġo skejjel u fittixxu għal ġdid. U allura, meta sirt naf li din l-istorja mdawra spiċċatawni xogħol ukoll. Iktar bdejt kważi kważi nerġa' nimrat. Għamil żmien kont ħażin ħafna bdejt nerġa' nfalli mix-xogħol u ħafna testijiet imħabba palpitations u hekk. Id-diretturi kienu konċernati dwar saħħti għax kienu jħobbuni imma mill-banda l-oħra. Ma stajx naffaċċja lill-kollegi, magħhom rid naħdem, għall-bidu pruvajt noħodha bħala sfida. Kont kellimt avukat u hekk imma bdejt nara li ħanażaq fl-ilma. Għax kieku vera ġara dak li qalu, kont nammetti miegħi nnifsi u ngħid heq hekk ġara, imma la mhux veru, mhux veru. Qatt ma taf jekk hux se tkun hemm nut, mhux imbilli jitkulek u jtappulek fuq spallejk. Ma tafx ħajdu mu warajk, ma tibda tafda lil-ħattux. U l-unika xewqa li kollok li ssib ġob ieħor u titlaq. Terġa' tibda mill-bidu. Min kejja li naf li dak kollu l-intqal mhux minnu. Imma hekk xorta tibqa' ġġor ċertu suspetti. Qisu dak kollu li jiġri. Anki jekk pereżempju ma jgħidlix xi ħaġa jew ma jgħidlix kollox, mingħajr ma rrid indaħħal suspett. Għavu li naf li m'hemm xejn ħażin, il-fiduċja tkun imċajpra. Meta bdejt nara ħaġa teskala u li qed taffettwa l-familja tiegħu, bdejt inħoss naħati ħafna. Imma mingħajr ma trid, ma rridx ninkixef. Allura tunet titkellem ma' xi kollega u tara kif iġġib id-diskors u tgħid: "Metju raġel sewta, jien naħseb dak kollu qlajja li vvintaw fuqu. Isek tipprova tiġbor lura kemm jista' jkun dawk il-ħafna klim li tkun ħriġt u tixtieq laqgħod miegħhom, imma ma jirnexxilekx. Dak li jkun ħareġ u ntqal ma terġax iġġibu kollu lura, anke jekk tammetti, dak sara tkun saret." Ara kelma żejda xi ħsara tista' ġġib. Din għax kien hemm xi ħadd li qal: "Isma' Matthew kienu keċċewk minn fuq ix-xorta." Ir-riżulta li ma kien veru xejn, anke li kien veru m'għandekx tgħidha. Kattiva kienet, kattiva ħafna. Fil-bidu tal-flow biċċa ta' drama, instemmet li Matthew għaw il-vittma kien bnidem soċievoli ħafna. Fit-tieni parti ta' drama qed nisimgħu kif spiċċali jagħti da' minn kulħadd. Ġifieri minn bniedem soċievoli anke kif inbidlu eżatt. Għal jagħti minn kulħadd assista jmur. Ħabba kelma imprudenti. U minn aħla għallhom isma' ix-xerdu biex tagħlilkom ngħid. Mish bizzejjed tajda hekk. Mish bizzejjed. Kien hemm lejra fil-bidu wkoll. Eħe, ma dak kien hemm lejra wkoll iġġalet li kważi kważi ma jħossux ħażin jekk qed jgħidu l-affarijiet kontrih. Lejra ħaġa interessanti ta' u kera l-effett ta' lejra, imma kieku kellna naħseb jiena l-mod kif iridu inħarsu lej lejra hija illi naraw il-persuna fit-totalità tagħha. Għaliex jekk naraw il-persuna, jekk naraw il-da Matthew, pereżempju, fit-totalità tiegħu, illi huwa bniedem ta' suċċess, bniedem soċievoli, għandu ħafna kwalitajiet żbien. Imma mbagħad żgur fil-ħajja tiegħu bħal ħajja ta' kollha kemm aħna, ħansibu aspett li huwa painful. U xinu, illi huwa li weġġa. Allura tara persuna fit-totalità tiegħu mhux Matthew ta' suċċess biss, allura li tqanqal ejra għax jien m'għandix suċċess, allura nipprova nniżlu imbaxxih saħdejja. X'iridita illi fil-waqt li qed jgħidu dak it-tajjeb fuq u qabżet u qalet isma' taħsbuk xi qatt jista' għax dak għalfejn. Iva. Però n-nisek jitkellmu għax in-nies ħanejdlek, mhux qed ngħidli ħaġa tajba ta' infihem ftit. Però n-nies jagħmluha man-nies, jiġifieri ħaġa naturali li inti meta titkellem man-nies ħad titkellem ħafna drabi fuq in-nies. Hemmhekk l-intenzjoni li anke semma l-ewwel l-avukat. Importanti ħafna, jiġifieri jien jekk indunajt, jekk intbaħt li dak li qed ngħid b'xi mod jew ieħor stajt weġġajt dak li jkun, irid narrepara, irid anke Serġu semmew, irid nirrepara jien, irid nagħmel xi ħaġa biex ngħid isma'. Dak li qed kien paroli fil-vojt, ma misniex għedtu dak il-ħin, issa ovvjament dak il-ħin titkun naħseb jiena tista' tispjega lna ħjar, inti ma titkun bniedem ta' ċertu saħħa mentali jew inkella b'saħħtek imma anke bħala persuna biex tkun kapaċi, biex tkun kapaċi tammetti xi ħaġa. Imma s-soċjetà bħal ma tajt fuq in-nies mhijiex kapaċi tasala xinu vera.
U għal-dak li mux vera, fl-ħar mill-ħar, il-kolka maħna. Le, jina bil-rispet kollu, Fader Luke, li ma naħsibx li aħna għat nistaw nkunu ġustifikati li najdu xaħġa. Assolutament, assolutament. Ġiviri, anka t-najt, umma nitkelmu konna, skuzi. Le, skuzi, ot attenċ. Nemx raġuni, jien darba k'nejdulna, aħna ma t-għafont, fizmet tal-formazzjoni k'nem xaħat, k'nejdulna, ekkara, k'nejdulna, ma t-tisma xaħat, grupp ta' nies, et jgħidu fuq xaħat ieħor. Anke kien parti minnu dak il-grupp, f'moħħok għandek taħseb inti. Min jafdaw wara dari xejdu fuq. Jiġifieri anke jekk qed titfaħħa fuqek biex tħossha l-gravità, le qatt u qatt ma tista' tiġġustifika xi ħaġa li inti qed fuq ħadd ieħor. Jiġifieri Sergio spjega li jista' jkun hemm każijiet bħal mhu x-xogħol tagħhom li xi ħaġa ħażina ta' xi ħadd tiġi mxandra. Imma spjega kif xi ħadd li kunt ressa l-qorti u anku. Anku ikkritika din il-ħaġa. Imma nejdu għalfejn ukoll. Anku kritika din il-ħaġa. Imma għax dawn il-ħaġa. Il-persuna singola li ma tagħmilx ix-xogħol ta' Sergio qatt ma tistax xandar xi ħaġa ħażina fuq xi ħadd. U konferma anke l-avukat. Illi din ngħidula nġurja. Illi alla volja tkun vera, aħna fil-morali nagħmlu distinzjoni bejn il-malafama u l-kalunja. Mhux veru, ġifieri, il-kalunja hija gidba. Li jiena vvintajt xi ħaġa fuq xi ħadd. Il-malafama hi li jiena naf xi ħaġa fuq xi ħadd u xerritha. U ħafna drabi tilqom minn hemm in-nies meta jitkellmu jgħidulek imma l-menu jien sinċir. Jiġifieri is-sinċerità ma tikx id-dritt li tgħid xi ħaġa fuq xi ħadd pjuttost dik id-dmir. Jiġifieri din anke kieku vera fid-drama, ħanieħdu l-eżempju ta' drama. Anke kieku vera li l-Matthew kienu keċċewh minn fuq ix-xogħol fl-iskola. Għax it-tanta tfajla, di qatt ma kellha dritt li tgħidha. Alla volja veru, qatt ma kellha dritt li tgħidha. Fil-każ naħseb li rapportaw. Ma kienx veru. Fil-każ li rapportaw ħafna drabi, inkun qed nitkellmu fuq nies li qegħdin imexxuna. Li aħna qegħdin hemm quddimna bħala role models. Jiġifieri jiena għalija. Mhux imma lek qed ngħid. Altru imma għalija importanti nkun illi dak li qed imexxini jiena, importanti nkun fuq li ma kriterji qed imexxini. Forsi għalhekk importanti jiexol ġurnalist li obbligat illi iħares biex jagħmilha dik il-ħaġa. Iħares lej min imexxina u jekk min imexxina mhux mhix isew jgħidilna lilna l-obbligo tiegħu. U altru jien li minix ġurnalist li sir fl-inċeras li tkun taf. Eħe, għax aħna fl-inċeras. Ma dak inti bħala ġurnalist. Anka bħala soċjetà. U anka bħala soċjetà. Is-soċjetà għandha dritt tkun taf. Imma jiena m'għandix dritt li nxandar fama ħażina ta' xi ħadd. 100%. M'għandi qadrit. Inti tista' tiġi obbligat ix-xandara f'każ ta' persuna pubblika għax inti ġurnalist. Imma jiena nagħmel distinzjoni kollha importanti li joħroġ il-messaġġ ukoll fl-opinjoni tiegħi li l-fama kemm tieħu tibżgħu għaliha. Irid nibża l-fama tiegħi u rid nibża l-fama ta' ħadd ieħor. Ara kemm rajna kemm issir ħsara għax jiena qbadtu tfajt kelma bla d-doċċ. Mhux biss meta tagħmlu ħsara, anke l-mod kif nitkellem jien, jiġifieri jekk jiena inti sejt il-naħjar ma behavior bis behavior u ħafna drabi, ġifri jek jina fi grupp. Fejn qed nitkellem b'mod animusek u ħafna anka kiesaħ forsi b'mod dan. Fuq in-nies u fuq ħadd ieħor, ovvjament ħanislet minn dak li qed miegħi. Il-ġismu, ġifri responsabilità li jien għandi f'dak is-social setting, hemmhekk dik hija kbira u aħna ħafna drabi fader ma nagħtux kasa, qed nkunu f'dawn is-social settings. Jista' jkun li aħna bħala Maltin mhux aħna biss. Għandna l-vizzju li ngħidu fuq xurxin. Ġieri kultant id-diskors jaqa' fuq xi ħadd illi blink oħra bl-Ingliż ngħidulu gossiping. Mhux veru, illi ngħidu fuq xurxin. Noqogħdu attenti. Għaliex nistgħu nagħmlu ħafna ħsara. Noqogħdu attenti li ma ngħidux kemm jista' jkun we move away minn dal-gossip ma jagħmel ġiet il-ħadd. Ma jagħmel ġiet lil-ħadd. Però anke jekk nagħmlu l-iżball u nsibu ruħna li għamilniha. Għall-inqas nippruvaw niġbru l-ġieħ ta' dak li jkun. Illi nindunaw li dal-persuna li għadna ħażin kontrih numru t-tajjeb tiegħu wkoll. U nammettu li għamilna l-iżball ukoll. Għalhekk dak il-prinċipju sagrosant ir-regola tad-deb dak li ma tixtieqx li jagħmlu lilek tagħmlux lil ħadd ieħor, jekk jiena nixtieq li l-fama tiegħi tiġi rispettata u ta' madwar jirrispettawni. U ma jxandrux li żbalji tiegħi, jiena irid infittex li nagħmel hekk ma' ħadd ieħor. Għalhekk noqogħdu attenti x'ngħidu fuq l-oħrajn għax il-kelma li toħroġ mis-sinna timla d-dinja.
Kurrenti jixtieq jirringrazzja lil Orienta, Ashaq Carpets, Trims Hair and Beauty Salon, Dorothy Buttigieg Allertok, Fiorita, Jana's Jewelry.